xieġralek? Ma nafx taf salt wieħed. Diesel fija? Il-bira ħemlejta. Iftaħ il-bonnet. Sar titħammeġ kollok, Kristel. Tibżax, missa tkun l-ewwel darba? Hawnhekk jidher li kollox tajjeb. Ħan niċċekkjaw daqsxejn il-batterija. Mid-dera u kien it-trabela radi maħlula. Muri prova startja. Sanħallik. Grazzi ħafna, inti għandek biex tmur? Tal-linja. Mela tlaħalli waslek. Għabex taq naħseb daqsxejn idejja dak il-pal. Tix tiġi miegħi intu kon iħdu kafe. Mela le irkeb. Tiskanta kif jiġru l-affarijiet. Kollina kważi nofsija dej xulxin fuq il-vapur mingħajr ma tkellimna. Il-karozza kellha tkun. Inti Malti jew Malti? Jiena Malti. Ġejt ngħaddi 4 ijiem mal-Kwit Għawdex wara l-mewt ta' Malti. Jisobija jekk forsi qalqatlek xi tifkiriet? Ma jimpurtax. Allora inti x'ismek, Miss jew Mrs? Jiena Christine, minix miż-żewġa. U int, x'ismek? Claude. Strampux. Għaliex ittajtek? Mela ma jogħġbokx ismek? Ma tantx. Meta ismek ma jkunx komuni tħossok. Nismax kull waħda li qatt ma smajta qabel. Inġiblek xi ħaġa x'tiekol? Jekk se tieħu intu koll iva. Dalwaqt. Grazzi. Grazzi. Kristina għatli, mux hekk. Allora, int Maltija? Iva, ġejt inqatta xi 4 ijiem toħti. Miż-żewġa u toqgħod hemm? Iva, ġajla kważi 3 snin. Drat tajt. Għawda sabiħ. Ngħid għalija joġobni. Kieku jkolli noqgħod hemm għal dejjem ma naħsibx darbtejn. Mela mhux bħali. Kwit wisq. Jiena nħobb noħroġ u niddeverti ma' sħabi. Allura inti mekkanik? Għax qed titħaq? Le għal xejn. Mekkanik minix. Però nħobb ninnaviga ħafna fil-karozza. Dilettant u t-tifel bħali. Kemm għandek tfal? 2. Waħda miż-żewġa. L-oħor ġuvni u mix-xeħta hekk se jibqa'. Għax donnu ma jridx jaf. Dak ma tistax tajdu li ma sarx f'sena jista' jsir f'minuta. Mara t-tifla mill-ewwel deret illi għażwiġ dak le. Għandha tfal? Għandha waħda. U ngħidlek illi hija l-mimmi ta' għinejja. Isma', mhix forsi qed indejqek bi kliemi? Le, qiegħda nieħu gost nitkellem miegħek. Inti fejn toqgħod? Il-belt. U inti? Santa Lucia. Joġobni wisq hemm. Għandek raġun x'differenza mill-belt. Hemm minni ma niflaħx aktar. Bil-lejl bil-kemm għalaqt għajnejja. Imma tul il-jum mod u bil-lejl mod ieħor. Għatlek kemm id-darba dor. Meta jkollok bżonn? Għadli u jien niġi. Ġorġ għadu xogħol? Dal-waqt jiġi, issa jiġi jikol jorqot għax il-lejla xogħol. Dik li nkun waħdi bil-lejl nħossa wisq ma. Jien mhux għax ma nkunx irrid ngħidlek, imma Il-lejla niġi u nagħmel lej miegħek. U jekk ma ngħinekx jien, nitridu jgħinek. Bil-ħaq, int qatt ma' Fadel Paul.
U dak li kien il-Brażil jixtieq jarak qabel ma jitlaq. Tajjeb, tieħ l-indirizz u t-telefon number tiegħi u għajdli ċempilli qabel ikun ġej. Tajjeb wis. Narak il-lejla mamela. Ciao. Hello, minnem? Le, bħalissa mux qiegħed hawn, Pierre. Trid forsi tħallu xi messaġġ? Minuta ħalli nikteb għax ma rajn ninsa kollox. Għajli. Mr. Martin Aksisa. Il-telefon? 57057 kollu sew. Inħallilu fil-kamra tiegħu. Le, ma jimpurtax. Saħħa, saħħa. Hello. Hello. Il-ħat li ġej? Kollu sew niġi. All right, fin-nofsi jankun hemm. Intom kollu sew? Nikol kif inhi? Baħed, ġibtela tabiba l-inqas. Iva ġara, għan fejn qed tikbi. Mux tikbi qiegħda. Ħsatni ngħidlek issew. Hello, pa. Iva kellimni pa. Hello. Hello. X'ġara, x'seta ġara? Hawnjien. Hello. Saltu hekk bħal ta' nistordament u ħsieb ninsa naqa' fl-art. Le, issa rajt. Sanħallik issa? Le, serraħ rasek, ninsab tajjeb ħafna. Mela kif temna? Nar il-ħadd inkun hemm kif għadt li inti fin-nofsija. Sellili għal Ġorġ. Ċaw. Tkun imbirka. Int egoist kif dejjem għatlek jien. Qatt ma rajt raġel bħalek. Egoist tajt jien ta' xek jaqbillek, mela inti xint għandek tajt ma' u xar minnkom intom il-nisa, dik li għandek tajt. Int dejjem lejk biss ġbit, tista' tiġħdu dan? Insejt meta dal-bom ikella bżonn id-dem. Dakinhar inti biss tajta tiegħha, madonna kollu ġib skuża u ma tajtix. Skuża xejn.
Skuża xej, orajt, jiena ma stax inti għaddem ta' fala u tafu da inti, illi għalix ftit ġemat qabel jien konti ġatajt id-dem. Possibli ma tafiex di li ma tistax taqt id-dem fuq xulxin. U ħallina minnek, int fejn ma jaqbillekx kollok skużi. ejja. U lili. Jamilek tillużinga. Mela inti kieku tassew tħobbni, ma kontx tiżżewwiġni għajt. Ismenti għaw ħlifti taqbat miħaj il-lum, jgħaw dal-għodu għat tisturġa kif s-laqbat miħaj. Mela li għati ġat kellimna dwar dajna u inti, jek tiftakar tajjeb fil-bidu li bdejna naħorġina u inti jiena għatlek illi jien minix beħsibni nizzawweġ qabel ma tmut ommi. Tiftakru da? Tara kif sewwa ngħidlek jien, inti dejjem għal rasek taħseb u tiġi taqgħu tqum minni, ara miri pjaċir u itlaq minn quddu wiċċi. Qed kaċċini? Ara x'inti tajt, ta? Naf xi Ara qed kaċċini? Naf xi ngħid. Imbasta. Itlaq sparixxi minn Ejwa, qudiemi darba sanita. dejjem. U lili m'għandekx xi tridni. Morsi b'xi waħda egoista bħalek. Għandi lilek, U eh. lili ħallini, insini. Għandi lilek, egoista numru 1. Xkull waħda wkoll. Is. Tara. Għajli. Niprofa naddijom dolodu stess il-karti. Niprofa, iva, mela, le? Kollu sew. Iva. Ok. Monġu fil-ħodu. Għaj, bonġu. Bonġu. Rajta di? Liema. Rodin ta' delitt. Sowa għamel ħanxarila. Huwa rajta bħalek. Ma ġarajtu kollu l-artiklu? U da mux dejjem l-istess, laħam il-kelb, sowa jgħidulhom. Laħam il-kelb u laħam il-kelb u ma nqodux minn ajru. Hector, tider maħruq dal-għodu, xiex raj? L-istess argumenti dejjem, kollox tagħhom iridu favor tagħhom, kollox lehom. Imma mux mirajta, għax rasan tajjar il-ħanajtek l-għod. Issa, Dawr biħat li tkun tafin. Issa hek minn taħraġ dal-għodu. Iva, daqxej wahda sbuxrat, ġivi. Kell il-fajs għaw, il-fajs fejn. Battaljom, il-prinċipal. Għadhom tant taħjar, ħalli ma nagħmel xejn jaqgħed tajjeb dal-għodu. Maħni maħx fejn. Għajdi sew. Ejju, għara ġej dawar. Bonġu, Bonġu. smaj dwar dak id-delitt. Rajt xi ħaġa ma kellix ċans nara l-artiklu. Isma' inti x'ġejt tagħmel? Ġejt ngħadda? Mhux hekk. Imma jiena ma nistax nifhem għalha tiġu dal-ħin. Ma fiex inti din iġi. Tajba din jew tiġi qabel nibdew jew inkella wara li nispiċċa. Proset għalik, kieku għalina ħjar tafx għax nagħmlu l-overtime. Isma' tixed tqum minħabda minn dik U ir-rokna. naħseb illi aħjar iwarrab mela. Proset ta' sewdor. Din il-bicċa laħam kienet tajba u tarija. Allura, George, kif insejjed fl-uffiċċju ġdid tiegħek? Il-komandi xengor. Angel bisset tinkwetani lili. Imma t-tabib, għalilkom sew. Irrit joħodha l-isptar. Njaħtix li jisiruna xi testijiet tad-dem. Toqgħodx torbot rasek qabel taqsama? Illum ma kura l-kollox. Tinsiex xi progressar? Minni, naħsib taħbes inħossu tiġenni. Għada tan żejra. Imma, allora intom l-tabib ta'kom biss kellimtu? George, għaliex ma tagħmlu li xi konsulta? Għalli memx għalfejn għalissa. Il-gwaj ġej kollu mill-kilwa. U dan ċert minnu. U jiena bħala missiera les li intija waħda. U anka jien. L-biċċa mhix faċli daqskemm wieħed jaħseb. Mhux kulħadd jista' jaqbad u jagħti kilwa. U għaliex? Dan l-aħħar intqajt ma' ħabib tiegħi illi kellu każ simili fil-familja tiegħu. Jekk niftakar sew kien qalli illi jrid isir xi test jgħidulu DNA biex jaraw jekk id-dem jaqbilx. Għaliex tiskanta. Mhux kull kilwa tiġi aċċettata f'kull pazjent. Din ġdid issa, nittamaw li jekk naslu saw aħna nsibu l-xi ħadd. U tajt le, ma trix taqta' qalbek? Trid ftit inbit? Baqali.
Hello? Dejjaqni. Ma tweġibx ya qabali. Hello? Kemm inti fitt? Allura Pier sa tajli taqdini? Ma tafx naqdik. Imma dak ix-xogħol bil-lejl irtisir. Kif diskors ġeja Teris. Teris is-sensar. Illum ġiet tagħmel ix-xogħol. Ksebtek minn diġa jgħin. Dan huwa Pier illi rrid jikri. Għandi pjaċir. Se nġib lek għalt. Cappuccino kieku. Inti ġmid Viktor? Le, aħna ħbieb. Għamilna xi żmien naħdmu flimkien u minn dakinhar bqajna ħbieb. Allura inti s-sensar, u xi? Ekku, Hector kellimni dwarek, kif xi fletti. And spaces between us, you have come to show me. Allura Teris, għandek xi risposta għal Simi? Iva, bħalissa għandi t-nejn fidi, meta tridu nistgħu mor narawhom. Fejn eli? Buġibba, mhux hemm int. Ekku, imma sbieħ xejn. Meta trid nistgħu morru kif għatlek. Għandu għaddejn il-baħar u liħu le. Inti x'tib preferixxi Pier? Jiena kieku ħdejn il-baħar nippreferih. Imma daw l-affarijiet ittarhom mhux jien. U ser tagħmel bih dak li għandek issa. Jiena għaddi ngħix ma' missieri, id-dar tiegħu. Ejstek għandek xi flet tiegħek. Le. Mela tridu nistgħu morru. Marru? Ara kif ma dix niżdaqsa nafx. Ek l-aħjar mar. Qabel ma tkun ġejja minn hawn ċempilli, ħalli ma tkunx ġej tal xejn. L-għu tfal kollox sew. Spiċċa kollox bejnietna, li dak issemmiħx aktar. Isu qatt ma kien. Keċċejtu. L-egoizmu tiegħu eridni. Ma rridx nafbih aktar. Se jkoll inħallik għaliex ġi xi ħadd. Mela fidejk, mar. Ciao. Bus li tfal għalija. Wasaltkom. Skużani l-ħallejtek tistenna, imma kont qed nitkellem moħħti tawdex. Baqetek moħtokux. Ġenna xi jumej qalet, inti se tagħmel ġejja li jgħidbetux. Mux għalek ġejti jina. Għaqta l-mirajt il-bira. Jaqgħu lil min. Nil-Hector dak li spissijat. Għamil li pjaċir kon dak issemmeħx aktar. Kurjuża di, kemm kontu tinħabbu? Ma konċatlek minn għalija, laqqas li ma tafx kemm nibgħod nirrepeti. Kemm qed issir nervuża? Se neħelin ma rasek? Sajjar xi ħaġa? Le ma sajjar xejn bad neħdu xi ħaġa mill-belt. Bil-ħad niftakar nċempel waħda. ċempel. Hello, Lidja? Ma kellemna għal-lidek joġbu. Lidja? Jien kolli testa, all right? Biex tamil appuntament għal xari. Il-ħamis? Ok, xissatejn. Ok, tajjeb. Ciao, thank you. Allora possibli, għatma ġempillek, Hector? Jalla darba. Għamel ħabta ċempilli kull-jum fil-għaxija fit-tard. Jien naqtalu u jerġa' jċempel u jċempel. Ma nafx jien, kont naraħ meġbud ħafna lek. Ma nafx, l-egoizmu tiegħu eridni. Ommu tiġi l-ewwel, it-tieni, it-tielet, ir-raba' imbagħad jien. Sew ekku. Issa mġaħjar imorru għas-sejsir il-ħin. Aħjar, mxin. Kif bajta nsiri? Ftit li xejn tkellimna.
Minn dakinhar jisab ir-revolver u għamil dik ix-xenata kien mill-lanqas. U d-revolver tal-liħem. Imma jekk dak qatt ma daħal f'kamarti. Għalla dik għanax daħal jagħmel. U għax-xempil ħabib tiegħi u daħal biex ipoġġi li l-messaġġ li batli fuq il-komodina. U mbagħad ċemplet oħti, poġġa fuq is-sodda u ħass xi ħaġa taħtu kien ir-revolver. Jaf li ġejtu qotaw? Le, la jafu lanqas beħsibni ngħidlu. Laqas lill-oħti ma wrejta b'xejn. Ma xerin taf. Iva ma dik mhux parti mill-familja, dik barranija. U diġà fżajta biex ma tparla ma ħadd fuq hekk. Għandek frat ħelu għek, ta' għal-majtu tajjeb. Marmajt xejn, dak xtrajtu bla ma kollox. Isma' Hector, ma jmissekx tagħmel bħali intu tiġi toqgħod u titlaq mill-belt. Mux bom imma, mux dik iż-zombri. Allura, kolla tiġi għaw ma tiġix. Ma għandek ċans, dik li il-belt u l-belt titmur. Infatti, tħajjar ta' darba mu noqgħod Santa Luċija ħadek Kristin. Imma meta tilab tikbi u marid qed tisma' b'xejn. Infatti, wieħed mill-akbar problemi li kelli mal-Kristin kien fuq hekk. Għalajna ma naqbel xejn mejak ta' jien ngħidlek kif inħossa. Ma jistax ikun tibqa' marbut b'ommok u twara bil-mara li tkun tħobb. Kemm seddhom dik? Għanna dabba x-rasilem, mela kada, bi. Isma' jista' jikkada morra Santa Luċija u l-karazza ma tkunx hemm. Qabel ma morru hemm ma nistax inkunu nafu. Fi-11 Kristin ġewwa tkun bla dubju. Imma l-biċċa tax-xogħol jaqbel nagħmlu aktar tard u x'hekk. Dak il-ħinijiet deżert ikun hemm u hemmhekk rafu tajjeb jien. Hawnhi waslet. Tlat jien. Mela bezzajtek? Jiena mill-lanċ li ma nibżax. Ili sejjer nofsija veru, għadha nċampillek. Ciao, ciao. Don't state. Tawad, dolċi dal-tej ma dan blok. X'nagħmellek? ċina darin ġis-soltu. Lil-Vince rajtu? Iva, li s-sir ġiblek, ta' Tajjeb. Hello, skużani, inti ġdejta? Iva, skużi, inti minnet? Jena Mrs. Grek noqgħod fil-number 8. Jena nħossib it-tindif tat-taraġġ. Ma tal-jum inti għandkom? Le, fil-għaxija niġi. Ma nafx hekk qalu lek xi ma bdi blokk appartamenti għandna kumitat. Għadha nġiblek formla ħalli timliha. Tal-issew. Nafu jilek xi ħaġa, Mrs. Grek? Le, grazzi. Inti x'ismek? Pierre, jiena propjament mill-belt. Imma sa tfajt l-ankrijaw. Buġibba toġobni wisq. Din l-erja sabiħa ħafna, kwita, anki fis-sajf. Issa sa jkolli nħallik. Għadha nġiblek il-formla ħalli timliha. Kollox sew. Okay? Mela kada, mela. All right. Bye-bye. Bye bye. kienet kil-mara. Dik Mrs. Grek, għalet tuħuħsib l-appartamenti. Mid-dera tajċ kemm mifitta. X'derlek, toġbok il-bitħa? Prosit, vera sabiħ. Tajjeb.
ngħidu, meta l-essi minn l-aġenzija niġi ħdejk. Ok, mela nibqgħu. Din tassew kombinazzjoni dal-għodu, kif inti? Jiena tajba. Int, kif int? Mangorx. Fej sejra sabiħ? Mort inħallas il-passaġġ għasan sifer ftit. Tajjeb, fej sejra sabiħ? Din id-darba l-Italja. Tħobbu xejn is-safarijiet? Ngħidlek li nħobbu, meta nsib okkażjoni ma nitlifix. Isma' tiġi tagħmlu kafè miegħek? Niġi mela le. Imxi ħammur. Bħalissa ma nistax insifella għas kif urrik. Għaliex? Anġel, it-tifla tat-tifla tiegħi tinsab marita ħafna. Kombinazzjoni għada irid imur l-ispera xi testijiet. Irridu jaraw jekk il-kilwa tiegħi taqbilx ma tat-tifla. Għaliex tomma u missiera mhix tajba. Kemm għandha żmien it-tifla Claude? Xedala 5 snin. Tajx kemm ħelwa. Bħalissa ninsab inħawat wisq, ma nafx innaw. Għandek raġun, il-mar tikraħ wisq. Għalija nest nagħmel minn kollox. Issa għandi l-inkwit mat-tifel. Irid imur jgħix ar-rasu. Bħalissa ma jridx ta' sekkatura ħek. L-mandu kun saret moda kulħadd irid imur jgħix ar-rasu. Muġib lilna fi żminna, Għandek tajt lanqas biskont inħares dartejn lejn missieri. Għandek dan it-siklu. Iva, nħobb il-fatt. Veru, Għaliex qed tiskatna? Jaqgħu ma tħobbux? nħobbu wara s-safa li l-aktar nħobb. Jiena rextajt ħafna. Taħdem ma' xi kumpanija? Issa lej. Imma Santa Lucia fejn noqgħod kellna kumpanija, ma sosfaxxat. Xi tħobb l-aktar? Kummedi? Il-kummedji nħobbhom, imma dram nħobbhom iżjed. Inti ma min tirrexta. Jiena naħdem ma' kumpanija l-Birgu. Isma' trid ngħidilek xi kelma? Iva mela lejn konna fuq. Meta tgħidlix qalulek? Bejn għada u bidada nkun nista' nċempillek. Tajjeb hekk? Famuż. Anzi, għandik dan il-biljett. Hawn għandek it-telefon number. Grazzi. Tix tikteb li ukoll. Iva, mela le. Ħa tista' tikbu hawn. 6728 Flok, dal-panniġġi għana bżon neħloq sibu, ta' xinsom id-dellu. Issa l-ġemma d-dieħla naqlaħħu. Isma, il-Kristi li semmejt li l-ewel. Fejtu għata. Santa Lucia, missa tkun ta' problema ta' xon dal-karozza taħħa dik. Għanda karozza. U mela. Isma, taħseb li dajba d-dram jieħu. Għallim qasli li għak għaltli? X'tib ta' bridu ma jgħek twila, per eżempju, ħos narqija, six. Daħħaqni kultan ġo. Mara kera miex, jina nara mara sabiħa. U għara kollox inħossa li mara adattata għal-kumpanija tagħna. Inti taf tista' tagħmel. Issa jħilha tkellem magħha inti. Għana dak kif nagħmlu għara għajdela tiġi l-ħamis, xejn ħaqqasħam dak id-dram. Untu għaparti, nara xħob stiħol. Iva, tajjeb. Konna la ħossib u għamil kuntat ma' ħinti. Tajjeb, ġo, jena sanħalli l-ek dijem, u għahjan naħseb bil-mod. Iva, Għana għan, nbonta daħġej dik l-esteti, jisek ħatamil l-ħatanu Hello, Kristi? Jena Claude. Kif int? Tajjeb? X'għamiltem? Kellimtom? Iva, fuq hekk irid tinkellmek. Nar il-ħamis, tista' tiġi għal xi seba'? Niġi. Imma jiena ma nafx fejn. Il-Birgu ftit li xejn nafu. Nistgħu niltaqgħu x'imkien, Claude? Iva, sa pjazza nasal. Tajjeb. Mela għas-seba' inkun hemm. Kemm għamiltni ferħana. Għal-ħamis mela. Grazzi mill-ġdid, Claude. Għajdli. Tajjeb wis, ek nagħmel. Lejli tajjeb.
Xieġralek, kemm donk ma ġejt? U ħallini kon ġejja u kollox u ħadd panċer. Kellu jwassani dak iż-żagħżugħ li għod ħdejna. Issa karozza fejn qiegħda? Formla ħallejta ħdejn id-dokjard. U skużani tal-li ħallejtek tistennini. Ma jimpurtax, issa kif tibċaw reħersa. Niġi miegħek nagħmellek il-panċ. Issa ħjar immorru. Oġobni ta' xidi li għad mill-park u s-sale. Il-park żgħir imma ħelu. Għawek jattendu xejn nies? Għawla, dejjem fulab. Ħettam ta' jkollna xi dram. Mhux darba u tnejn għamil neħdar telefon xulxin. Jien ukoll id-drammatiku li ktar inħobb. Meta trid immorru, sa wassala jiena għax kellha tħalli l-karozza borma. Ħadd kellha xi panċeru. Daqshekk. Għandna lil-ħamis ġew. Niltaqgħu. Id-dumux. Nipprovoka jkun malaj. Tisma' minn għandi. Yes, sir. Bye bye. U prosa, ta'. Thank you. Allura kif qajt, kont għamiltom it-testijiet? Iva, sabuni tajjeb. Jien sa nagħtila kelwa. Ma tibżax? Le. Għaldik it-tifla nagħmel kollox. Ma niflaħx nara hekk. Iġiblek ħniena. Xahar ieħor inkun l-isptar. Xi kemm idum biex terġa' tiġi tiegħek? Skont il-professur qalli li bejn 4 ijiem jew 5 ijiem indum ġewwa. Kosux, fid-dinja kulħadd xorti. Issa tibda xejn ta' tifla jaħassa, kif kellha timratek? Kultant dak li nistaqsili lil nifsi. ċertu affarijiet ma nifhimhomx. Isma' nista' nbejjeb. Bejjeb, bejjeb. Joġobni dan il-post, jilqa. Joġbok? Ej. Issa ni 10 snin noqtaw. Allora, kif siktu teatru tagħna? Oġobni ħafna. Ek, tħossak kawżi ġu fih. Tajjeb nitsokkor. Iva, tajjeb. Isma' għada kelli bżonn tieħu ħsieb dak it-tajjeb. Allora int vera ma tafx tibdu panċi. Ipprovajt nirranġa, imma l-iskorfini ma stajtx inkollu. Iva, vera, kultant jissekkawhom wisq il-mekkanik dawk l-imbekkin skorfini. Veru, veru. Dal-kujt fid-dar nħossu jifnini. Kemm aħjar il-bikiet Anġel. Terġax tibda dor. Jiena mhux bħali taħseb li nħossa l-binti. Anzi, aħna konna fortunati li sibna l-missierek. Verismu. Mela beħsibek tisker, George. U lex nisker. Dal-għoddu rajt il-ħuk, xi tfajla kellu miegħu. Issa billet tagħmel hekk, taħseb se tgħin ruħek? Xi tridni nagħmel għajli? Għana sejda l-lezzjoni tal-karozza? Le, għalissa għatlu li minn is-sammur. Bħalissa żgur m'għandix mod sewqan. Ma naqbilx miegħek dor. Jekk mur id-derri, mhux aħjar milli tibqa' hawnhekk dejjem taħseb fuq l-istess ħaġa. Sakemm tasal dik l-operazzjoni, żgur li moħħi mhux se jkun kwiet. Ħallina għandu dejjem tajt għal-ħadd ieħor, ma inti għandek rasek jibsakra minn dal-ġebel, ħadd ma jfehmek. Ma mhux kulħadd għandu dritt għal-fejn. Ħallina minnek da ma jfissirx li inti għandek raġun, tkellem ma' ħadd ieħor biex tara kif jilqaq ngħidlek is-sewwa. Ħaġa oħra xili biex ngħidlek, Claude. Imma hekk ristitejn dawrin bil-nisma saqajna. Tiftakar milux inta konna ħdejn bil-qorti u inti mort tkellem waħda. Li dik tafa? Għal min qed Inta konna ma' Steven, ħdejn il-qorti. Inti ma mhux titkellem ma' waħda mbagħad wara mortu f'xi ħanut. Iva, issa qed niftakar, iva, niftakar. Issa tafal minn qed ngħidlek li dik tafa tajjeb. Le, mhux ħafna. Itqaj darba magħha fuq il-vapur tawlex. Għaliex qed titbissem. Ma nistax nbissem bik.
Fuq il-vapur kellimta ewwel darba. Le, kif nizlet l-art? Il-karozza li kellha ditħabbata u jena mort ejnta biex tistartja. Imbagħad wara morna ħadna kafe fl-imkien minn dak il-bar li hemm iċ-ċirkewwa. Qed nistħajlek x'ispettur tal-pulizija. Spettur daqshekk. Allura ngħid jien int, kif tafa? Storja twila, xi darba ngħidilek. U għaliex xi darba mhux illum? Issa daħalni fil-kurzita hektar. Dik darba kienet tal-usa li wieħed minn sħabi. Tifel tajjeb, tqatta u tifol minnu. Manuel kien jismu. Dan xogħlu kien isifer. Iktar barra milli hawnhekk. Dan sabet wieħed u taqqala. Emminti, għandik qed tajt żgur m'intix tħallata ma' xi ħadd ieħor. Il-Kristina fa sewwa jiena. Għax tabbejna flimkien. Għalx qed tiskanta. Ma ħsibtix qabbisa dik intu. Mhux qaddisa? Imma ma tatniex l-impressjoni għal dik li qed tajt inti? Kemm inti tifel tajjeb qiegħed ngħid, issa xi wieħed li qatt m'għamilta man nisa, x'tippretendi dik Lord? Li toqgħod tgħidem l-iżbal tagħha? Allura kellha tarbija? Mela x'inhu? Ipprovat minn kollox biex tagħtihom dan ma nexxilix. Għalhekk barret għawdex biex tara l-binta. Hello? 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 Nġraħi qeret minnu. Xidillek toġbok? Bħala drab sabiħa, imma mhux li qed toġob lilek. Iva, ma tista' tini idea kif dejjem kunx tagħmilha jienu. Toġobni jiena nara, imma sa kif ser tħejta? Issa ma nafx ta. Fil-kasajni inti u fidek ħallejt. U iva naraw kif nagħmlu, nħedilek meta ma jkollix ir-rehearsal. Mela kemm il-darba li taw fil-ġimgħa? Darbtejn, toqgħodx tikkonfondi taf, ħin jew ieħor nagħmel ili. Issa mhux qed tmur tagħmel daqsxejn misħun għall-kafè? Bil-ħaq, kif kont tqgħid dwar telefonati għandhom minni? Għalissa għadni ma milċej, għax jiret nidħol il-bel biex nagħmellhom ir-rapport. Toċċajtux biex tirrapporta tibbi forsi tħol il-bel? Il-lejli ieħor kon darbtejn ħasduni, temmen? Marilli, għamuna ma naqraha misħun. Mu. Ġiblek ieħor? Le, għadek ma uġibnix għadak li għetlek. Filip, għaldik li tlabni miex ħaġa faċli daqs kem taħseb. Biex jina Jien ma ridekx taġġel, anzi ħuż minn tiegħek. Jekk tajni, int gawdu wkoll. Naf, imma biex naslu għal dik il-ħaġa rridu bil-forsi nxaħmu l-idej. Minn daqsak m'għandekx għalfejn tħabbel rasek. Jien lesti nagħmel kollox. Basta nakwista dik il-liċenzja f'idi.
ħalli fidejja, inti ħalli fidejja. Hello? Kemmu bitt ma kif dejjaqni. Int għandek rasek jibsa wis, Pier. U mux rasek biss, anka qalbek, qatt ma kontek int. U mux in-nies tad-dinja jagħmlu kekk. Imma mal-papa m'għandekx timxi b'dan il-mod, m'għandekx iżżomm f'qalbek. Taħseb li ma jħossx jekk ma tmurx taraħ l-isptar? U meta se jagħmlu wielu? Nar il-ħamis, u wara li tagħmel minn kollox biex tmur taraħ. Trid nagħmellek bela kafe? Aħjar li joħtax, fadalli ħafna qadi u naħseb li ma nlaħħax. George kif inhu, rajt? U kif inhu mhux bħali? Isna ras maqtuwa, m'għandna sabar imkien. Qabel ma naraw lil dik it-tifla fuq tagħha mill-ġdid, aħna ma nieħdux ruħ. Se nħallik oħtax sal il-ħin. Narak. Kollu sew. U Pier, is li żżomm f'rasek dak li għatlek. ċempilti midejt? Le, ma kien hemm ħadd. Tanja, naħseb li għandek kurzita kbira biex tkun taf jien xirid minni, veru? Veru, u aktar ma tgħidli malajr aktar aħjar. Ara dak li se ngħidlek qis illi jibqa' bejnietna, anki jekk ma niftehmux twedni. Inwedek, isma' wara kollox jekk m'għandekx fiduċja fija tgħidli xejn u nitlaqlem. Mod, kemm inti nervuża illa ħaġa. Ejli dak li għandek tgħidli, Hector. Inti għadek taħdem ma' Kristin mhux hekk. Allura? Kif tmur magħha? Saħħa u bonġu, ngħid għalija qatt ma kont naqbel magħha dik. Xi kultant għandha idea strambi. Tanja, għandek tkun taf li il-boss tagħkom jixtieq jeħles minn Kristin. Imma dan ma jistax jagħmluh ma jkollux raġunijiet sodi. Qed tifhem issa? Allura jien fiex nidħol? Jekk inti lesta li dejna, Kristin m'għaddux ma titlef il-ġob u minflok għad tidħol int Tanja. Imma kif? Jgħid ma nista' nifhem xejn. Ħaġa sajja, kull ma għandek tagħmel tieħu xi ħaġa mill-ħallu u titfaħħa fil-basket. Dak Kristin u teħeli. Qed tifhem issa? Bil-klim kollox jidher ħafif. Iżda mbagħad jekk ninqabad xiġri. Għaliex għandek tinqabad jekk inti taħdem bil-galbu, Kristin ma tinduna b'xejn. Issa nibdu s-suġġett. Kif insejra fil-kamp? Tajjeb, bħalissa naħdem fuq sidik. Issa naħseb li tiġik tiswa mhux ħażin mhux hekk. Xi 750. U dawk inti titħallashom le? Mela min? Ara, jekk inti tgħinha f'dil biċċa xogħol jillest illi nħallaslek nofs is-somma. Bis-serjetà li qed tgħid Hector. Mela biċċajt! Lesta li tidħol għaliha dil biċċa xogħol? Iva nidħol għaliha, però taħt kundizzjoni waħda li tagħmilli biċċa karta minn idejk biex ikolli xnuri mill-ftehim tagħna. Bis-serjetà qed tgħidli. Ma tafdanix lili. M'għandekx għalfejn tuħu għalik, Hector. Jien ma kulħadd hekk nimxi. Allissa, nagħmilek dil biċċa karta. U mwedek illi dikinhar li Kristin tispiċċa mix-xogħol niġi għandek dritt b'nofs il-flus. Fimtni? Tajjeb? Tajjeb. Ftemna? Ftemna. Hallo? George. X'ħanu bħalissa? Seta oħra nkun hemm. Issa lina fl-istess post. Tajjeb? Għale. Wasalna jew? Ftit ieħor nisfa' bejja taslu.
Allora Nella t-tija tiegħek. Għandha ħankellem ftit please. Ħala jdira tiġi ta' Hello, minem? Kif inti ġew kollu sew? Jien tajjeb ilu, nitħablu. Int kif int Nella? Jiena tajba kieku dejjem sejrin. Jalla ġit mhux aħjar hekk immu. Isma' Nella, inti biss tista' taħlisni mis-sara minn insaffieħ. Għamil li peċira bżonnijiet tiegħek. Mela x'inhu? Kelli attriċi aħna ħadem magħna l-ewwel darba, kellha inċident bil-karozza tfarket miskina. Tini ċans ħalli naraqra fid-dajri ġew. Xi data tkun? Sewwa, dak l m'għandi xejn kieku. Ma ngħidlek issew kont biss tibni noqgħod nistrih xi ftit. Dan l-istaġun tista' tgħid ma waqaf xejn. U x'parti twila? Għandha ħafna x'nistudja? Kollu sew, għalik niġi żgur. Iva ġejt. U x'derlek? Kemm batejna f'dik il-play ġew xarejn sħaħ kważi kuljum sal-11. Imma kollox mar sew. Dan ix-xogħol hekk ruħi biex tagħmel xi ħaġa darba tidbati ju. Naħseb li nafu biżejjed aħna issa. Ara, isma' Nella. Tiġi għadha ħalli dik l-iskript ġibi ngħid. Iva, aħna fis-seba' nkunu s-sala. Tajjeb? Famuż, narak mela, u grazzi mill-ġdid, għax il-vera sarraħt li moħħi. Ma nafx kemm se naqbad nagħmel u daw ftit jiem li baqa'. Ciao, ciao, thank you very much, ciao. Imma, kif ġara l-inċident? Skont l-esperti, ma kellix brekijiet, xaħat qataħomna. Imma minnu da xaħat? Forsi Kristin kella xie jadawa? Savajna fi, Kristin ma kellix jadawa. Imma ngħid jien il-brekijiet kif marruna. Sissa duħat ma jaf xejn, misteru. Fid-dinja ma tafx min iħobbok u min jobodok. Ejja nerġgħu nidħlu ħdejja. Sissa ħadd ma qalli xejn. Dik għandha min jiġi minna Hektor. Le m'għandix. Min taf kif ġara l-inċident? Ma nafx jien, issa naraw. Hemm x'għamilt li? Għamilt pass il-qoddim kieku madni ma wasalx fil. Tajjeb. Ciao, mbagħad narak. Ciao. Kif il-prof? Il-kbir għadda, it-tifla tinsab tajba. U l-papa kif hu? Il-papa tajb ukoll, il-papa raġel b'saħħtu, kalla jrid il-ġimgħa d-dieħla ikun barra. Nistgħu nidħlu ftit ħdej. Mela le, tisudma. Grazzi ħafna. Grazzi, Grazzi. Għajdi. Ejwa, għadhom mhumiex lesti. Ejwa, ma da ma tafux intom jien mhux waħda qiegħed taw. Ejwa, ġej ma m'għamel xejn. Daslu ġie qad ħarsa hekk ħalla kollox għalija. Għale! U intom dejjem kif jaqbel lilkom. Meta jkunu lesti, mbagħad ejjawa kull lesti ħoduhom. Alright, da jaqtu li jissan, alright. Meta jkun lesti ħoduhom. Ilu kollox minnaw rridu, kunna jreħum kollu minnaw, isma ma tix nagħmel jien. Ismani, il-lejla ma lejtla kulħadd ejja sal-uffiċċju tiegħi x'għandi bżonn ninkellmek dwar dak il-permess. Ftehmna kollox sew? Okay, bitch.
Aw, qiegħda teżżor tiegħi. Torqod miegħi? Iva, jien minn nanna ħanqogħdu ħdejk u l-papa jmur jħossib il-pussi tiegħek. Dedi tieħu ħalib il-pusi. Kull ma jtuk, ta' hi. Ħalli tfiq u tiġi magħna terġa'. Jiena l-protu tal-mami ho. Ara ġibtlek Anġel, issa dan raqdu miegħek, ta'? Mista xoħra ma'kom ekkut. Ara ma tħallinix barra minn dak id. Isma' bil-ħaq, Kristin, kif marret? Kristin għaz għamlet għal-parti. Għaliex? Għandek raġun għax inti għadha ma tafx b'xejn. Ejja ma ġara. Dik għadaw l-isptar ukoll. Hawn l-isptar? Mela. Iva xieġra l-allura? Tfarket bil-karozza. Qed jgħidu li xi ħadd b'sera fil-brekijiet. Isma' xkol waħda, dan kif meta? Ġimgħa ilu. Għadek sew isobija ħafna jiena li ġrana. Ma mbagħad meta ftakart li tittamel il-parti tatni rasi u bdejt inċempel il-dik u taf nippanikejn ħadd minn għamel l-parti mbagħad. Nella butiġiġ, jek kellha tkun. Isma' xkol waħda. Isma' ġew inti mort nara. Mort nara, ma meta mort nara kienet għadha mitkufa minn sessija. Kif gravi daqshekk? Mela x'inhu? Issa ma nara sa jiġri mit-tifla tagħha. X'tifla jew? Dik mhux xebba kontat li inti. Għandek raġun. Li se ngħidlek bejnietna ġo. Smajt li għandha tifla qiegħda fl-istitut fawiex. Illum ma tittiskarta b'xejn ngħidwa. Iva, veru ġo, ma dil-biċċa ħosna ħawditni. Isma', inti għawħad grazzja ma ħadek il-blied ma jtidbiru. Għax ma nafx kif qed narata. Toġobni ngħidlek il-verità. Għandek kull dik tu. Issa ġuvni int rajt fidejk. Missa parti dan kollu. Int kif tħossok? F'saħħtek Jena ħossni tajjeb għall-inqas. U t-tifla kif inhi? Dik tajba wkoll għall-grazzja talla. Ma narax il-momenti li nħaddana miegħi. Kif inti pa? Mhux ħażin binti, mhux ħażin. Se jkoll nħallikom, ne? Nawgura għalek mhux dik. Nirringrazzjak ġo. Ok, għaxej ħaġa żgħira. Grazzi ħafna. Ciao. Ara Sherin, jiena bħal vulkan. Kwit kemm trid, nagħmel momenti twal kwit. Ħafna jaħsbuni mejjed ukoll għax aqqas biss nitnifes. Imma jekk taħsel taqbiżli, ibża minni għax naf nisplodi bħal vulkan. Ma fejn tgħidlek Pier, għamiltlek xi ħaġa jien. Sissa dak ma qultli xejn. Imma iftaħ għajnejk u oqgħod attenta. Għax jekk ninduna li tagħmilli xi ħaġa, brasek idur. Noqtol lilek u lilu, it-tnej li intom. Jiena propri ma nafx għalfejn tkellimni hekk, Pier. Inti tixrob inti dejjem hekk tagħmel, ejli ħaġa. Ifhimni Sherin, ipprova fimni. Jiena lejra li qed iġibni hekk. Jiena rridek tkun tiegħi u tiegħi biss. Qed tifhem Sherin. Imma min qalek li jien mhux tiegħek. Possibbli għandek xi dubju dwar dan. Isa qed tħoġġ hemmhekk. Iskam għadin sewa. Jien m'għandix tort. Jien provajt naqdik dak li tlabtni. Immissa l-affarijiet inbidlu mħabba l-inċident li kellha Kristin, qed tifhem. Veru, ma jfissirx li Kristi mhix diħla xogħol xi darba jew oħra. Warek ma nista' ċej. Skont ma qalu weġġat sew. Għax ma tmurx tara. X'nagħmel? Taf li qed tittini idea? X'idea hi? Li mmur nara. Għaliex li wara kollox. Hekk għamilta. Emmenni da t-tisir nħosnu qaridni. Dor, nar il-ħat menx tisir għali. Murru niklu fruganda. Tajjeb kieku. U din il-kera sa tiġi magħna? Iva, dik li pupa. Imma dik tikol kollox. Mhux ħalli li kell fil-platt? Iva. Dik noħossi bajjien. Kara, pa, tiġ noħdilkom ritrat. Iva, tajjeb, għala ħani ġef nofskom. Ersaqlaw, ma ersaqlaw. Ersu naqrek. Tajjeb, raġi. Ejja Ġorġ, ħalli iżżum bit-tifla naħdilkom wieħed jien. Irranġana ftit ċara, Ġorġ.
Issa nħossni ferma ħjar mill-li kont, għall-inqas hekk qaluli. Dispeċina ħafna dak li ġralek, Però ma nafx kif ġara kas, ma nafx kif qaluli, kif ġara eżatt. Skonċ qalulek, li naf żgur li mur biex insuq. Dakinhar il-karozza ħalita parkjata f'niżla, ftit il-bot minn fejn iparkja s-soltu għaliex ma sibx post. U kif bdejt nieżla, taf inti bdejt innaqqas biex indur. U ma sibt xejn. Għal xejn nafas tal-pedala tal-brejk. Tista' taħseb x'paniku qabadni dak il-ħin. Il-karozza bdiet aktar u aktar iżżid fl-speed. Ser nista' ngħidlek għaliex imbagħad intlift minn sensija. Kurjuża hux. Kont ilek ma tħodha għas-service? Le, mhux wisq. Sa fejna fin kollox kellha tajjeb il-karozza. Kristin, għadek irrabjata għalija. Irrabjata le, imma waħdi l-aħjar, ma rridx aktar il-bejt. Il-bejt? Dak dajlu il-bejt inti? Iva, Hector. U għamilli pjaċir ma nerġgħux nibdew. Kif jien inħossni għaddejja tajjeb ħafna. Issa kif noħroġ minn hawn nerġa' nibda l-karriera tal-park kif kont qabel. Allura m'intix beħsiebek taħfirli u tinsa? Jien ma tlekx hekk. Imma kif għatlek, ma rridx aktar il-bejt. Taskemm kont taħlef li tħobbni. Tiftakru dan? Li kien għadda u mar. Issa rid nibda ngħix ħajja ġdida. Għandi dritt jew le. Kollu s-sewla tritek. Mirsa lek iżjed tibżax. Bis tinsiex, Kristi. Inti ntqast minn kemtek lejja. Ma nqas xejn. Jien għandi dritt ngħix kif irrid jien. U mhux se nħalli l-ħadd min jindaħalli. Fimt, Hector? Fimt, Kristi, fimt. Saħħali. Hello. Minne? Mela x'ħanu? Nalda ċampeltax għas kont intu ngħid. Issa naħaseb ftit maraj. Iva, niġi. Iva u qiegħda. Għamri qiegħda ħdejja qiegħda. Mhux hekk. Vabbè, daqt ikun miegħek. Ta' ċaw issa. Mela. Għabda għal-karti, f-formom, umur bijom id-dwan. Għal minn sen saqsi? Saqsi għal Hector F'Sadni Jones. Tinsiex bħali jismu. Hector F'Sadni Jones. Iċċek. Bil-mod, mela sen ħarbu. Dak mux flusi biz, għanfus ħati għal għol, Fuq mi ħan għamlu? Fuq ismi. Tajjeb. Bis-saħħa Klod. Bis-saħħa Klod. Grazzi, ħbib. Xej ma ngħidlek, issa għawda naqra jinsi sa kemm tiġi naqaf tiegħek, Klod. Grazzi, ċens. Laħu issa jaqbel l-twarbu tħallu l-ftit tal-arja, zjebi. Għara xqalkom il-prinċipal, hej. Prinċipal menejx ta' ma ta' waraħ ta' ma ta' warajja fil-fat. Posti għaw naħdu xek. Emmadu, Klod. Kif tħossok is-sajf? Issa mux ħażin. Pero rrid noqgħod attenta li nqasek għal il-professur. Isma' smajt minn ħabba bil-karozza? Jaqgħu għal Kristin qed tgħid? Mela taf. Naf għax qalli ġew id-direttur tal-kumpanija. Kristin kellha taħossien fil-dram li kellhom jaħdmu, però mbagħad kellhom isibu oħra. Għandha xorti li baqgħet ħajja Kristin. Ħossni ġbajta u ġew kon. U iva, issa laqwa għaddaw. Hemm x'tagħmel? Nikel, kif qed issibu tajjeb? Insomma, ngħidlek il-verità ma tantx ġobni, li f'dik id-daqsxejn ta' tiġiġa ma neħux. Bilħaq kon, taf li ġew il-pulizija. X'ġew jagħmlu?
Ġew jagħmlu li xita ta' mistoqsijiet. Ridu jkunu jafu hekk għandi xi suspett f'xi ħadd. Minna ħassejt niqisni waħda bela. Ma stajt ngħidilhom xejn. Żgur. Meta qbad waħħal. Olja ta' kultant jiġu xi suspetti. Veru kol. X'taħseb għajt? Nisa ngħidha b'tlaqliqta. Kultant ngħid din xi biċċa xogħol ta' Hektor. Hektor? Taħseb li jasar sawn? ċerta minix minn danu, imma xi ħadd tagħmililek hux. Ja x'taħseb din? Żgur. Ja x'taħseb? Kemm ħajdumu ma jiġu l-mamma u l-papa? Il-mama u l-papa ħarġu ftik, għax mħabba fik, ma setawx joħorġu fl-imkien. Inħabba fija li xnan. Ara lix, inti meta kont marida, mhux miegħek għadu. Ejja ruħi, ejja Anġel, ejja ħanejdu storja orqod issa. Ejja, għamlu għaw il-pumpu, ejja. Darba, kien hemm raġel, u dar raġel kien ħallil kbir. Allura daħal għand waħda mara. Bonġu, fej sejja sabiħ dolu? Intaqa ma wahda ma għadu l-ħin. Donnok sejjer tiħu xi ritratti. Jena mux dejjem hekk sejjer. Titħajjar tiħu xi photo session hekk? Iva, imma żmien tiskanta. Qatt ma jkolli ċans. Darba kont nitkellem ma waħda u din l-istess, dejjem għandha x'tagħmel. U ma tafx inti. Ekku. Kienx niftehmu jiena u int. Għaliex le, meta trid tgħidli. Iva, dija sabiħ. Tajjeb, allura dawk barra noħduhom. Skont, daqqa tieħu barra u daqqa tieħu ġewwa. Jien għandu flat ħelu, nistgħu nieħdu xi ħaġa hemm ukoll. Tajjeb. U għandhom jiġu verament sbieħ. Tajjeb, imnalla ntqajna. Immissa ħanħallik Hektor li titlak. Sejra tiġa? Iva. Ok, għandha piċċa li rajtek. Ciao. Ciao. Din isbaħ issa. Ġġara. Hawn ħaqra. Ma dan għaliex kitbu lek hekk? Daqshekk naf jien, hekk ma mod ċarex ta' ma kienx it-tortija jowx. Żgur li mhux it-tortija. Kollox kontrija ġej. Għax sibt fejn eġa nibdan ir-rex ta' kellu jinqala gal issa. Ma allura ma tistaqsihomx għaliex kitbu lek hekk. Nipprova. Kelli bżonn niltaqa' ma' Claude ħalli nara jekk jaf b'xi ħaġa hu. Claude min? U dak li kien qabbadni ma' dik il-kumpanija. Tiftakar kont iltqajt miegħu l-ewwel darba fuq il-vapur ta' Għawdex. Ej, bisset niftakar. Insomma, qabel imur għandek bżonn xi ħaġa? Le, kum għandi bżonn xejn, grazzi. Ħalli niġi waslek sa taraġġ. Hemm xi żviluppi dwar Kristijer, smajt xi ħaġa. Smajt dak li għatli inti. Ngħidlek il-verità, l-ewwel kont daħseb nemmu nara. Iżda wara dak kollu li smajt reġa' bdili. Ma naqbilx miegħek x'bin ta'. U minti x'inti tippretendi għadli ħaġa li di tgħidlek minn kull xiex għaddiet, jekk qasmet rasa, jekk qasmet sieqa, ma naqbilx miegħek x'bin ta'. Ma nafx. Ma nafx ngħidlek ġu. Issa ma nafx għadni għadni mħabba. U isma' minni u marara. Ara, dwar da li konta tinkellmek l-ewwel. Minn dar roman nistgħu nagħmlu żbadran jien hawn. Jekk nintafgħu naqra ħsej wara. Tara? U mhux twil ħafna. Imbagħad ħudu wara. Ma nafx kemm għandi moħħ bħalissa ġew. Għandi imbagħad nimxi tlan. Skużi, Ners, ma tistax tgħidli Kristin ta' buoni fejn qiegħda? Kristin kienet fis-sala kbira ma issa ħarġet. Ilha li telqet? Jumejn ilu. Grazzi. Aħna nintaqgħu tartu. Mbagħad inġebdu sa nofs il-lejl. Ma jiena mhux dejjem fil-ħin niġi ġew. Jiena li qed ngħid inti mhux dejjem fil-ħin, naf ħardala ewwel wieħed ara. Ħażin.
Inti għal miegħi Pawlo. Wassu daċċej sal-għudex m'għandux karozza. Jien ombrella m'għandix da. M'għandux jew. Wala għalada kif? Għalada Pawlo. Is-sinti bħala karfa ġejtara. Overtime s-soltu. Imma ħejja ma jistax ikun li noqogħdu sejden hekk. Kelli tużana nisa, kollha jistenna li kelli nieqaf. Għandek raġun ma x'tagħmel. Darb'oħra tintrigax, dik li soluzzjoni hu. Issa ta' tiġi. Ejja dan niġi. Għax li jkunu hawnhekk fis-sitta nibdew. Le, arranġajt mal-li ma tlu, ġifier tlu noqgħodlok għadha ma noqgħod żgur. Le, arranġajt kollox. Għallu xi da xejn. M'għandhomx kirjanza, anke l-11 ta' billejl doqqhom. Min hemm? Min? Claude! Dan x'kien? Ħalli niftaħ lek. Fetaħ? Xi ġrali? Kif inti b'xara basra? Ħallini. Fit l-karozza, barra din il-pompa tal-petrol. Aqqas umbrella mandi, ara kif nimxara pasra. Ġej biex forsi jekk ma jimpurtax inċempel daqsxejn. Mela, le ċempel, li t-tifessa ċempel. Le, jena miktub fada. Isma, ent kif inti? Jisobija dak li ġralek? Mela smajt. Iva smajt. Ġejt l-isplan ma sibtek xejn. Ħalli nġib xu għamal biex għalmenu t-xotta ftit rasek. Ma nirek ftit tej u kafe? Għalija xorta waħda, basta niskon ftit għax qed interter bil-bart. Għandek tajt, ellim nalla ftakart fik għax f'dawn l-inħawa ma naf il-ħadd. U naqla ġejta għandi dikinar, tiftakar? Niftakar veru. Ellum ħadd ma jaqab biex itiklajnuna. Kulħadd jibża. Ma tagħti tort lil ħadd. Għadni ġej mill-Birgu morti wassal lil-Pol il-Gudja. Qed jagħmel parti magħna. Ma kellha xejn. F'salt wieħed naħseb mill-ġibla tiskanta. Dawn il-miet li għadhom kemm għamlu, mhux probabbli li sparking plug żgur. Ħalli mmur nġiblek xu gamal. Ha, ix-xogħol ftit ċari almenu. Grazzi, Kristi. U skont maqlu li għandek xorti li fajt ħajja. Mela x'inhu? Isma' la ġejt, xtaqt nistaqsik ħaġa. Għajli. Dan għax kitib id-litra, id-direttur tal-kumpanija. Xitra hi? Meta dan? Nara. Ma nafx biha il-litra? Ngħidlek kieku ġew ma kienx jgħidli. Din mhix kitba ta' ġew. Il-ġew nafu tajjeb jiena. Forsi qabad il xi ħadd ieħor jiktibha. Tista' tistaqsili ftit. Ngħidlek issew, għad nisalu ma nistax nifhem għaliex għamilli hekk. Ħalli fidejja. Għadha stess inkellmu u nċempillek. Mela trid tiċċempel qabel ma jsir aktar ħin. Jekk jogħġbok.
jagħti telefon. Hello. Jena Claude, membru ma'kom, please. Minuta, ta' $3936. Jgħat fuq mill-pompa tal-petrol. Tal-barrani. Id-domu ċejn? Nistennikom, mela. Allura. Ejjek ma titla saħawdex? Ejli ftit, u ma tantx imur lem jiena. Għaliex? Bejn nixtieq nistaqsik u bejn le. Kien ġejb mister, mela b'sa tistaqsini. Se ngħidilek, nittama la ma tuħux għalik. Sa tistaqsini? X'kużi ta' qabbatni taf? Għax ma tmux tara ta' spiss li t-tifla. X'tifla jedin? Għalhekk ma xtaqx ngħidilek. Ma rridx niftaħlek pjagi. Xi pjagi huma li qed issemmi? X'tifla hi? Int għandek kull dritt li ma tweġibnix. Imma għajdek, Kristin, veru li inti għandek tifla u qiegħda fl-istitut f'għawdex. Min? Jien? U ta' min ġie qalulek? Qaluli min qaluli. Veru jew mhux veru? Le, mhux veru. Din kalunja, din gidba sfaċċata. Allura inti hemm minn dan fuqi. Le. Biex ngħidlek issew qatt m'hemm mintu dan, imma jiena lilek ma nafekx u lili inti nixtort. Ngħidlek issew inħoss nistraħ issa li sirt naf minn fomok stess. Kemm hawn min għandu il-sinu ħażin. Xaru kaza laqqas għamitlek ftit te, nagħmillek. Aħjarle, għax nibżal li jiġu dawk li jirmu kawni. Għalada. Grazzi. Proset għalik. Informat tajjeb ukoll. Ma noqgħod fuq kliemek. Ġifieri, mela dawn affarijiet li ninfintom jien. Mill-qalli għaf tajjeb, Claude. Għandek żball, u żball oħxon. Jena sa nagħtik parir ta' ħabib. Qabel ma tajdaw l-affarijiet, ara li tkun ċert minnhom għax toħloq aktar inkwiet. Inti kif se taf li dak li għatlek jien mhuwiex minnu? U għaliex temmel ħadd ieħor mhux lili, dik għajli lili. Taf għaliex? Għaliex jiena qatt m'hemm minn dak li għatli int. Kristini hija mara ferm differenti mill-li pinġejta int. Għamel int. Ħadd mużejk man dak li temmel u ġek. Għamel int. Hello. Kien? Jien Franz. Dak lest jew? Lest. Meta trid tista' tiġi għalih. Isma' ara ma tagħmilx bħal l-aħħar darba ta' ġibt lin nies miegħek mela da xogħol jew. Waħdek hija. Jiena sa 8 minnkom. All right? Ciao mela. Ciao Franz. Narak. Ifimni, Kristi, jiena ma tlekx hekk biex iweġġalek qalbek. Għetlek biss dak li smajt. Jiena m'għandix noħodha kontra tiegħek, Claude, imma inti tifhimha din. Din hija ħaġa li tweġġak. Meta bniedem tipprova tebbalwunux, għafi ħajdi. Int għandek raġun. U jiena nista' nifhem ħassejt qalbek biex ngħidlek illi għad li lilek minix nafek ħafna. Jiena qatt m'hemm minn dak li smajt fuqek. U dan jiena kif ġattulek lilek. Ħaqta li kurzeta, Kristi. Int qatt kont tarusa.
Mhux arusa formalment, imma mit snin ma l-istess bniedem. Allora ġġara bejnitkom. Ksirtuha? U għax dak li kont inkellem ma kienx nies. Kif bniedem egoist, dejjem moħħu f'ommu, ma sajtx nibqa' sejra hekk Claude. Allora taħseb illi ma kienx iħobbok, skużani jekk forsi qed inkun xi ftit personali? Lele ma jimpurtax saqseli li trid. Hector, għax hekk kien jismu. Huwa raġel egoist, xejn aktar. Hector għad? Ja, tafu? Hector Ferres? U kollu kemmu. Dan inti minn fejn taf. X'ġara? Kif is-serja daqqa waħdajt? Jiena u Hector naħdmu fl-istess uffiċċju, mejda ma mejda. Inti ma titwemminx. Mela naħseb li taf xi kwalità ta' bidem uħux. Naf. Naf ngħid. U issa qed nifhem kollox. X'fejt, Claude? U kien li qalli li jint għandek tifla? U ħaġwara. Dik il-biċċa xogħol tal-ittra, xogħol. Mela allura għalhekk l-aħħar darba qatt jgħidli biex ngħidlu x'ismu d-direttur tal-kumpanija tagħna? Ġakbi. Ġira l-isptar taf. U taf x'kellu l-ħila jgħidli li għadu jħobbni. Taf x'qed naħseb Claude li l-biċċa tal-karozza xogħlu kienet ukoll. Din ħaġa serja, anzi serjissima, u da min wieħed jaħseb fuqha di. Mela, nittamaw li tal-aħħar. Ok? All right. Jgħallesti. Intommi tal-aħħar Hector. La, għandek raġun, ġanki jena tfissirtu kol, ok? Għanna sejrin. Għalli tazza zomma l-fuq, li issa minuta waħda. Nħanġa li daċxie. Intu, xta? Għandek raġun, ġanki jitkissirtu kol. Issa. Kif ħanawad? Għala, id-dejk tal-ħum taħċarek, ek, kolli tazza ftitek. Għatek, għatek. Alright, see? Għatek, għaġi. Alright, daku. L-estejna taħħar. Xogħol jgħidla. Paċenzja kbira. Sammela ftitiħu. Alright, Charlie. Charlie, nisem sabiħ, daqsek. Ommu missirek il-kornet żewġ ġesinjaturi tal-ustra.
nistenna jakkel! Buda jakkel! Claude, għal mamul memx konsilji għajdu u inut li qiegħed tagħmelek. Imma kif nista' noqgħod kwiet? Għajli, Kristin, kif nista' noqgħod kwiet wara dak kollu li ġrali? L-uniku tifel li għandi kellu jispiċċa hekk. Mur ġib l-om. Imma m'għandekx tagħti ruħek mitluf, nafu kaċ qallek. U dawk mhux kollha jippruvaw għawlek qalbek. Biss jiena lest nagħmel kull ma nista' biex ngħinu, lanqas hekk naf li kolli mur niddejjen. Ħalli ngħidlek, Claude, hekk ikollok bżonn xi għajnuna, jiena lesta biex ngħinek ukoll. Grazzi. Napprezza dan il-ġest tiegħek. Imma li xkellu jinqala dan issa, propju issa. Veru li ħadd m'għandu dritt jieħu ġustizzja bideh. Imma li kont jien naħseb bħalu kont nagħmillu, ma jixxaqlux aħjar. Claude, inti kont taf li Pierre kien ħabib ta' Hector? Le, ma kontx naf. Jiena u Pierre ilna żmien twil ma nitkellmu. Kemm ilu li telaq jiexa rasu, qatt ma ġie jarani. Lanqas meta kont l-isptar. Għandek tajt. Min xiex kelli ngħaddi. Claude, mhux kollox huwa mitluf. Tinsiex illi il-familja tiegħek ma tikkonsistix biss minn ibnek. U se ngħidilek. Minn barra l-familja, int. Għandek lili wkoll. Veru, Kristi. Grazzi. Grazzi, Kristi.